Nilqgħukom għal programm ieħor ta' Malti Kulturali. Kull ġimgħa din niltaqgħu ma' nies differenti u niddiskutu suġġetti interessanti ħafna fuq postijiet li mhumiex daqshekk magħrufa, iżda huma teżori u ta' valur kbir. Illum għandna fl-istudju għandna l-Ispettur Ranal Buġejja li juħsib l-unika makkinarju li għadu jista' jaħdem sal-lum il-ġurnata u li kif kienu jitinaw il-pjena tal-mewt fl-Ewropa. Din hija il-forka. Għal-mijiet ta' snin, il-forka kienet l-aktar makkinarju u mod effikaċi li bih il-kundannati jinqatlu mingħajr tixrid ta' dmija. U kif jaħsbu ħafna fl-iqsar żmien possibbli u bl-inqas batija għal akkużat. F'Malta, bħal pajjiżi oħra, il-forka damet tintuża l-mijiet ta' snin biex tikkastiga lill-kriminal u biex twissi lill-poplu ġenerali biex jobdi l-liġi. Mhux l-ewwel darba jew tnejn li t-talliq kien jkun preċedut torturi, kemm waqt il-proċess ġudizzjarju biex l-imħallef jikseb il-verità, kif ukoll wara l-imputat jinstab ħati bħala kastig ta' natura vendikattiva qabel ma l-akkużat jingħata l-pena kapitali. Qabel eżekuzzjoni, il-kundannat kien jitqiegħed f'ċella lieħ u kien ikollu żewġ patrijiet kapuċċini miegħu lejl u nar biex jikkonfrontawh. L-aħħar 3 ijiem kienu jkun hemm membri wkoll tal-konfraternità tar-Rożarjanti tal-Knisja tal-Porto Salvo tal-Belt jitolbu miegħu fil-kappella b'preparament għall-eżekuzzjoni. siegħa qabel il-kundannat jieħu sentenza, id-direttur tal-ħabs kien jibgħat il-bojja jippruvaw il-bokka port. Taħt il-bokka port hemm kuxxinetti kbar biex inaqsu ftit il-ħoss ta' meta jaħbad kuxxinett ma' ieħor. U għal dawn il-provi kienu jintużaw xkejjel tar-ramel, kif ukoll it-tul tal-ħabel kien jiġi ddeterminat skont it-tul tal-persuna. Dan it-tul kien jiddeterminah id-direttur tal-ħabs. Jekk kien ikollhom xi problemi, dan kien jaffettwa l-eżekuzzjoni. Hemmhekk il-kundannat kien jalqulu għajnejh u jirtulu jdejh, imbagħad hu jitla t-taraġġ li jwassuh għall-kamra tal-forka u jitqiegħed fil-post preċiż. Minn riġlejh hemmhekk il-kundannat ikun jaf li ħajtu waslet għat-tmiem. Kif introduċejna qabel il-feature, illum għandna fl-istudju għandna l-Ispettur Ranal Buġejja, grazzi tal-qatmija fl-istudju. Grazzi lilkom tal-istedina. Mela, biex nibdew l-intervista tagħna mill-filmat li għandna kif rajna, il-forka għandha bini partikolari. Tista' tgħidli eżatt kif ibniet il-forka? Mela, bażikament l-idea tal-kamra tal-forka bdiet ħafna qabel ma il-forka daħlet fil-ħabs li għandna llum il-ġurnata għadu nużaw minn dak iż-żminijiet. L-Ingliżi bdew jaħsbu biex inaqsu il-forka minn barra t-toroq. Għaw Malta għandna anka storja turik illi saħansitra waqt il-forka n-nies saħansitra kienu anka jiklu l-pastizzi, pereżempju. Allura biex titnaqqas dik it-tortura li l-kundannat jgħaddi minna qabel jieħu dak li kien ħaqqu bil-liġi, ovvjament l-Ingliżi bdew jippjanaw biex jibnu kamra ġol ħabs u l-forka tibda tingħata ġewwa il-ħabs flok barra toroq. Infakru wkoll li meta l-Ingliżi ħadu id-Declaration of Inhabitants f'Malta, l-Ingliżi ma ħallewx il-forka tiġri l-emmulaw għandna ħafna postijiet stabiliti fejn kienet issir il-forka anke fi żmien l-Inkwiżitur. L-Ingliżi qasmu l-Malta fi 3 distretti li kienu il-Glaċis tal-Florjana, kellek San Kilment f'Bormla illi kienet tingħata l-pjena kapitali il dawk in-nies li kienu jkunu bis-servizz u kellek Pjazza Forok ir-Rabat illi baqgħet tintuża sa minn meta il-Grammastru Pinto kien tal-forka lin-nies dawk li ppruvaw jikkonfufaw biex joqtluh. Tista' tispjegana naqal proċessi li kienu jgħaddu minnhom il-priġunieri qabel ma tingħataw il-pjena tal-mewt? Mela, li kien jiġri kien wara li joħroġ il-warrant mill-Kastellanja, mill-qorti dak iż-żmien, il-warrant,
Dana il-priġunier kien jittieħed ġo ċellel apposta li għadhom hemm sal-lum il-ġurnata f'Diviżjoni 5 li aħna bqajna nsejħulhom iċ-ċellel tal-kappella. Għaliex daw kienu l-unika ġiex ċellel fej il-kundannat kien iqatta l-aħħar 3 ijiem ġewwa daw dejjem osservat 24 sija. Fil-fatt, l-uffiċjala li kien ikunu nkarigati miegħu kienu jagħmlu 24 sija għal 3 ijiem sħaħ miegħu. U kien hemm raġuni għal xiex. L-ewwel raġuni kienet illi ma setawx bl-ebda mod jaffordjaw illi l-kundannat jipprova jagħmel suwiċidju qabel imut fuq il-forka. Mbagħad li kien jiġri huwa li wara daw it-3 ijiem li kien ikun anke konfrontat minn Rużarjanti l-ħin kollu, l-idea kienet li daw kienu jirrassenjaw il-kundannat u iġaluh jemmen illi dak li ħajamel ħajinħafirlu id-dnub nisrani li kien għamel flat kriminali tiegħu. Fis-snin tagħha l-forka x'battalija affaċċjat waqt it-tieni gwerra dinjija? Waqt it-tieni gwerra dinjija fej il-forka fil-passat kien hemm diviżjoni li llum m'għadix teżisti, ovvjament kienet waqqet għaliex kemm il-boundary wall tal-ħabs kif ukoll din il-diviżjoni li kienet żgħira kienet intlaqtet biżmien il-gwerra. Li ġara huwa li bit-teżis tal-bombi kellu jinbidel is-saqaf tal-forka. Aħna nafu li l-aħħar 5 filati li hemm fil-kamra tal-forka oriġinali llum il-ġurnata mihomx l-istess ġebel li inbnew fl-1881 meta bniet il-kamra propja. Sibna wkoll waqt ir-restawr, waqt li konna qed nirrestaraw il-kamra, anka fej kien hemm il-ħnejjiet għax is-saqaf qabel kien differenti. Meta nbidel fin-1952 mbagħad għaliex id-data qiegħda dokumentata fl-arkivju tal-ħabs, fin-1952 daw saru bitravi kif kienu jagħmlu l-Ingliżi dak iż-żmien u x-xorok normali li għadna nafuhom illum. Fis-sena li bniet il-forka x'influwenza kellha fuq l-istat politiku? Li nista' ngħidlek huwa li hawn min jaħseb illi kemm il-Knisja u kemm il-politiċi kienu favur il-forka. Iżda ir-riċerka u d-dokumenti miktubin anka minn mistoqsijiet parlamentari li jeżistu dokumentati juru illi kemm il-parlamentari Maltin u kemm il-Knisja kienet kontra l-forka. Il-forka kienet xi ħaġa li imħabba twemmin nisrani tagħna l-Maltin. Il-makkinarju li jaħsat il-ħajja tal-bniedem ħadd ma rid ikollu x'jaqsam miegħu. Qabel jiena għalkemm m'iniex daqshekk kbir, imma jien niftakarhom jiġifieri qas kelli idea li kont ħanidħol naħdem il-ħabs fil-verità, illi il-ħabs huwa post ta' saħta. Jiġifieri immaġina dawk il-familjari msieken li kellhom relattiv saħħhom li ħadu l-forka x'kienu jħossu meta jisimgħu bil-kelma forka. X'kien l-interessak tibda r-riċerka tiegħek fuq il-forka u fl-aħħar mill-aħħar tippubblika ktieb? Bażikament jiena bdejt nirriċerka fuq il-forka ħafna qabel dħalt il-ħabs, laqqas biss kelli idea li ħadkun naħdem il-ħabs. U mbagħad meta ovvjament jiena dħalt naħdem il-ħabs u kont fil-post eżatt fej kienet issir l-eżekuzzjoni, hemmhekk bdejt nintensiva iktar ir-riċerka tiegħi, sifirt anke l-Ingilterra kemm il-darba biex ovvjament imħabba li aħna konna taħt liġijiet tal-Kuruna Ingliża ħafna mill-affarijiet tal-forka u dokumenti jinstabu wkoll l-Ingilterra, anke rigward il-bojjiet li kellna u Malta però kienu impjegati tal-Kuruna Ingliża. U ovvjament intensivajt il-riċerka tiegħi sakemm mbagħad meta għamilna r-restawr tal-forka stess li jiena kont involut ukoll fiha ippubblikajna l-ktieb permezz tal-Aġenzija. Grazzi ħafna Ronald tal-qed miegħi fl-istudju. Grazzi lilkom tal-intervista. U grazzi lilkom tal-li segwejtuna naqdu magħna l-ġimgħa d-dieħla l-programm ieħor ta' Malti Kulturali.